Il-Prim Ministru Robert Abela għatta parti sostanzjali mill-ħin tiegħu il-ħamis filgħodu jżur il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb. Il-festival qed jittella mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u qed tittella l-ewwel darba fl-MFCC f'Taqali. Fi żjara li jagħmel il-Prim Ministru Robert Abela iltaqa' ma' ħafna mill-persuni li kienet iżuru l-fiera fosthom anke tfal tal-iskejjel. Dr. Abela awguralhom aktar suċċessi fl-istudji u l-esperjenza edukattiva tagħhom. Il-Prim Ministru tkellem ukoll ma' rappreżentanti tal-pubblikaturi kollha li qed jipparteċipaw f'din il-fiera li fih dana tinkludi eluf ta' kodba. Dwar din il-fiera One News tkellem maċ-Chairman tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, is-Sur Marka Milleri, e kif spjega li din is-sena attendew numru rekord ta' eżibituri u pubblikaturi fih dan din il-fiera. Fil-fatt tal din il-fiera attendew mal-40 eżibituri u pubblikatur. Karatterizza differenti bis-soltu l-fiera ta' Ktieb hija l-fatt li qed isir ġabba ġdid. Qed taraw hawnhekk hija l-MFCC ta' Taqali għandna spazju enormi fejn għandna ħanut tal-kodba kbir fuq 5000 metru kwadru plus 4 żoni ta' teatru fejn ikonna events għaddejjin matul il-ġurnata ġejna fuq 72 avveniment kulturali bejn il-bieraħ u nhar il-Ħadd li ġej. Dan il-festival ta' ktieb fetaħ il-bin tiegħu propju l-erba' u se jkun qed jilqa' lil dawk kollha li jażlu jixtru xi ktieb sal-Ħadd. Ħinijiet ta' ftuħ huma l-ħamis u l-ġimgħa llum bejn id-9 u s-sija u 5:30 u 9:30 u mbagħad mis-sibt tiftaħ fid-9 u teqba' sejra sal-10 u l-Ħadd tiftaħ fit-8:30 u talaq fit-8 flaxija non-stop. Bil-viri dak li jkun jsejri bil-familja tiegħu hawnhekk kemm naħdu t-temperatura u jżur il-ħwienet tal-kodba.